Bażikament kellu dal-inċident il-bieraħ. Fil-verità s-sitwazzjoni tmur lura iktar fi żmien. X'kien ġara propju eżattament lura fi żmien madwar 3 snin ilu? Madwar 3 snin ilu bdew ħafru u one fine day kien is-sibt filgħodu ġewwa ħafru l-kuntrattur. Intlaqtet milli stajna nifhmu hija blata wara ftit tal-ħin ċeda il-blat għal ġo biċċa mill-blat għal ġo l-ħajt tan-neighbor tiegħi. Prattikament kien hemm il-konsenturi, kien ġie ikkundannat li ma tistax tidħol ġo l-appartament tagħha u bdejna bil-proċess li inkwiet mħabba li ġara. Mas-sit tas-sit ta' kostruzzjoni. Mas-sit tal-kostruzzjoni. Mas-sit l-art. Inti tiftakar dakinhar? Jien niftakar dakinhar kont fil-kċina, nisma' ħoss qawwi, kien jinsu teżżiża ta' terremot. Mhux affarijiet sbieħ, baġġet in-neighbor tikbi għandi. Il-ħadd lajta ħsibt li ċeda xi ġint milli għandi tal-ġnien, ma kienx tiegħi kien tagħha. Issa, jiġifieri. Issa wara 3 snin u xahrin. Reġa' ġara għar milli kellna. Għax prattikament kont fuq il-bejt, tlajt naqla l-ħwejjeġ dak il-ħin. Nisma' ħoss qisu ta' tkaxkil. Ħsibt li kien xi accident fit-triq, it-triq kienet clear, għax dak il-ħin għad xi ħadd daħal f'xi karozzi qed jitkaxklu. Kien kif ħarist lura hekk nara kollox nieżel. Sħaba bajda tat-trapp. Ma kienitx sabiħa, imma Ovvjament spiċċajtu barra. spiċċajna lejl barra għax għalulna for safety reasons nħorġu ħalli nkunu safe. Aħna, żewġ familji kollha tal-blokk. Qedtli li kien hawn xi persuna oħra li bil-kemm kontu tafu biha. Mela, kienu jiġu l-villeġġjatura u insertat kienet hawnhekk ħadd ma kien jaf biha laqqas tal-blokka stess. Ġiet tistudja ma kienux jafu biha. Ġifieri qajli kieku sar xi traġedja aktar milli saret, kienet tiqpa' hemmhekk ġewwa ħadd ma jaf biha. Ovvjament sakemm isir l-investigazzjonijiet. Ġenijiet kulħadd barra.